F'hattart il-Konsil Lokali irrit jifem li r-realtà tal-post edha tinbidel. St'ardani deputat misċej tal-Partit Laburista Tony Abela, meta kien jiet jizuri lokalità ma l-erba kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tanari s-sebt li ġej. Għaw problema li koll jider il-Konsil għaduma fjemx li jider il-raħar tis-trasforma ruħu minn raħar residenziali għal wieħed anki kummerċjali u li għaw dit-tensjoni li muxa għalek kiena nemmen bil-prezenza ta' konsilera laburist li għatifmu l-problemi ta' dan il-raħal għal-kem dejjem hemm il-possibilta li dak li jkun maġoranza naħseb bijom fil-konsil ta' differenza. Il-residenti li tkelmu ma' Bela u l-kandidati laburisti fissru kif laħar snin k'nem ma' tawedi li Konsil Nazjonalista ma' zamx. Li dawk marbuta ma' l-infrastruttura, b'mod partikolari dawk marbuta ma' l-manutenzjoni ta' toro u l bankini Posto ħrajn impressjonu ħafna għu ta' bankini faċilitajiet għal-minanda dizabilita. Nafu kolli għu berġa tinfetaħ rarament u meta din tinfetaħ anke jek tagħmel ix u jkun darba fil-ġimgħa biss it-tabib. F'ħadd sar jgħixu 11 persuna u bit-tema Malta Ottimista, il-Partit Laburista qed jippreżenta prezenta ta' proposti bilan li tmexxija tal-lokalità tkun iktar effiċjenti u effettiva.